Raġel ta' 56 sena u 8 vittma tal-coronavirus f'pajjiżna. L-aħbar żvelata minn netnews.com.mt kienet ikkonfermata f'isqarrija mill-Ministeru tas-Saħħa. Ir-raġel tilef ħajtu matul il-lejl wara li kien ilu 13 jum li ġiet ċertifikat pożittiva għall-virus u kienet jingħata l-kura fl-isptar Mater Dei meta ġie infettat u riżulta pożittiv fis-16 tax-xahar filwaqt li kien ikkonfermat l-għada. Skont il-Ministeru tas-Saħħa u kellu diversi kundizzjonijiet kroniċi. Dan il-każ isegwi l-mewt ta' anzjan ta' 97 sena li tilef ħajtu l-erba li għadda fl-isptar Kering Grek. Din it-tieni fatalità fl-istess ġimgħa seħħet f'perjodu fejn kien innutat tnaqqis qawwi ta' każi pożittivi ġodda. Fil-fatt in-numru ta' din 12 ġimgħa ta' emerġenza medika niżlu għall-istess livell ta' kif konna fil-bidu tal-pandemija. Bis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, tħabbar fil-bulettin mediku tagħha li fl-aħħar 24 siegħa ma riżulta l-ebda każ pożittiv ġdid f'pajjiżna. Il-fatt li 7 mit 8 persuni li tilfu ħajjithom kawża tal-coronavirus ġew infettati waqt li kienu qed jingħataw kura fi sptarijiet lokali qed ħasseb lil ħafna. Għaldaqstant, mistoqsija minn Netnews dwar is-serħan il-moħħ li wieħed għandu jkollu meta jiġi bżonn ta' servizz mediku jew emerġenza, il-Professur Gauci qalet li wieħed m'għandux jibża għax qed jittieħdu l-miżuri kollha meħtieġa biex tkun salvagwardjata saħħet il-pubbliku. Dawk il-pazjenti li għandhom bżonn jiġu l-isptar, nibqgħu nappellaw li l-isptar għandhom jiġu meta għandhom bżonn u li huma ma jqogħdux jinkwetaw biex jiġu. Għaliex aħna qegħdin nieħdu l-mezzi kollha meħtieġa biex dawk il-pazjenti li jista' jkunu COVID positive propju nsibuhom. Sa dan it-tant qed ikomplu jiżdiedu l-każi ta' carers li qed jirriżultaw pożittivi għall-virus. Fosthom żewġ Indjani nisa ta' 32 u 33 sena li jaħdmu fl-isptar Kering Grek li mardu fl-aħħar 24 siegħa wara li kienu f'kuntatt ma' żewġ carers oħra li riżultaw pożittivi fil-jiem li għaddew. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika spjegat ukoll li fost il-persuni li għadhom qed jingħataw il-kura kontra l-virus fi sptarijiet u entitajiet oħrajn lokali, wieħed kien trasferit mill-Infectious Disease Unit għat-taqsima tal-kura intensiva. Madankollu qalet li saħħtu jifqada stabbli tant li ma kellux bżonn il-ventilator. L-aħħar numri li twasslu fil-bulettin mediku jindikaw li issa l-każi attivi niżlu għal 94 dan wara li 13 il-persuna oħra fiqu mill-COVID-19.